Il-ħamis filgħodu ġie ffirmat ftehim bejn il-kumpanija Maltija Bonnici Brothers Services Limited u dik Torka Superlit Boru Sanayi sabiex jibda x-xogħol fuq il-bini ta' mina bejn l-imħażen tal-ilma f'Taqali u l-impjant ta' reverse osmosis f'Pembroke. Il-kumpanija Maltija se tieħu ħsieb l-iskavar tal-mina filwaqt li dik Torka għandha f'idejha l-pajpijiet kollha li ħajjiġu użati. One News tkellem ma' Richard Bilocca, il-kap eżekuttiv tas-servizzi tal-ilma, li spjega li l-mina ta' 9 km u nofs se tassigura li jkun hemm titjib fil-kwalità tal-ilma f'ħafna lokalitajiet f'Malta, kif ukoll se ttejjeb is-sostenibilità tal-ambjent, hekk kif il-proġett se jsir bl-aktar mod effiċjenti u tajjeb għall-ambjent. Dan il-proġett ħajkun qed jinkludi l-iskavar ta' mina ta' 9 km u nofs minn Pembroke sa Taqali. Il-proġett ħajkun fih diversi benefiċċji. L-ewwel net bħala korporazzjoni ħankunu din nifrankaw ammont konsiderevoli ta' enerġija għax ħankunu din nużaw l-iktar mod effiċjenti kif iwasslu l-ilma fil-ġibjuni ta' Taqali, imma kważi iktar importanti minn hekk in-nies ħajkollhom kwalità ta' ilma aħjar. Il-Ministru għall-Maneġġjar tal-Ilma Joe Mizzi spjega l-importanza ta' dan il-proġett li se jsir b'investiment ta' madwar 27 miljun u 500,000 euro u mistenni jibda wara li l-permess jiġi approvat f'Ottubru. Il-proġett jeħtieġa hija għaliex ninsabu f'sitwazzjoni fejn ċertu areas f'Malta il-kwalità tal-ilma u fit-tom kollox hija tajba ħafna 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 ħafna. Ma mbagħad hemm areas li mhux daqshekk tajba. Allura aħna rridu li kullimkien ikun l-istess kwalità tal-ilma tkun tajba. Dan il-proġett huwa kkoordinat mill-Korporazzjoni tas-Servizzi tal-Ilma u huwa kofinanzjat minn fondi Ewropej. Intant, Richard Bilocca kompla jispjega kif hemm proġetti oħra ppjanati f'dan ir-rigward fosthom titjib fil-kwalità tal-ilma f'Għawdex. Proġetti hawn ħafna, ġifieri dan huwa parti minn katina parti kbira, ġifieri llum qed nitkellmu fuq investiment ta' 27 miljun euro. Proġett għal-Gżira ta' Għawdex għax eżempju tgħiduli kif dan ħajaffettwa l-Gżira ta' Għawdex. Fil-Gżira ta' Għawdex din nieħdu ħsieb li jkollhom din il-blend aħjar ukoll bħalissa għandna tenders qegħdin barra biex timbena reverse osmosis ġdida fil-Gżira ta' Għawdex.